L-Ewroparlamentari Laburista Joseph Kuxkieri qal li l-ftehim akta huwa mmirat sabiex jipproteġi d-drittijiet tal-proprjetà. Madankollu bħalma qal il-kap tal-Partit Soċjalista Ewropew, Joseph Kuxkieri qal ukoll li dan il-ftehim huwa difettus. Kritika wkoll il-fatt li dan il-ftehim u n-negozjati saru bil-moħbi minn wara dar kulħadd u li kieku ma kienitx għall pressjoni li nħolqot mis-soċjetà dan il-ftehim kien jibqa' wieħed mistur. Turja ċara tal-falliment ta' dan il-ftehim saħaq Kuxkieri huwa li pajjiżi bħall-Indja u ċ-Ċina fejn il-falsifikazzjoni hija waħda qawwija mhux ser jieħdu sehem f'dan il-ftehim. L-Ewroparlamentari Laburista qal li dan it-trattat mhuwiex wieħed ċar u jħalli lok għal numru ta' abbużi fejn għandu x'jaqsam mas-sorveljanza tad-dejta personali f'każ ta' ksur tad-direttiva. Kuxkieri esprima wkoll l-inkwitt tiegħu għal fatt li ċ-ċensura xxekkel id-dritt tal-individwu milli jibbenefika mit-tixrid tal-informazzjoni, il-kultura u l-għarfien. L-Ewroparlamentari Laburista Joseph Kuxkieri qal li ċ-ċittadini Maltin bħal bqija taċ-ċittadini Ewropej huma nkwetati dwar il-protezzjoni tad-dejta u ma jaqblux maċ-ċensura. Għalhekk fil-kuntest ta' dak li qal il-President tal-grupp li jifforma parti minnu fil-Parlament Ewropew, meta dan il-ftehim jgħaddi għall-approvazzjoni tagħhom huwa jista' ma jivvutax favur dan il-ftehim.